Il-mitħna ta' Birkirkara hija magħrufa bħala l-mitħna tal-Maħlut u għal aktar minn 200 sena ipproduċiet id-qiegħ. F'Ġunju tal-1990 l-artist Gabriel Caruana u Marzu Mary Rose bidlu din il-mitħna f'ċentru għall-artisti biex jagħtu spazju għall-arti moderna u kontemporanja b'aċċess sħiħ għall-pubbliku. Bint il-kopja Raffaella Zamit tirrakkonta jum it-tnedija li minkejja li kienet għadha tifla tifsakru b'mod ċar. Kienet milquwa b'mod tajjeb, jiena kont għadni vera żgħira ġifieri kelli laqas 10 snin meta saret imma għadni niftakar li kienu ħafna nies u l-atmosfera kienet atmosfera sabiħa ġifieri. Hija tirrakkonta wkoll il-memorji ta' tfulita fejn tidħol l-arti ma' missiera li ħalla din id-dinja f'Lulju ta' sentejn ilu. Dejjem minn konna żgħar ġifieri kien mhux li jisforzana, ma li nikreaw flimkien kienet xi ħaġa naturali ġifieri, mhux xi ħaġa sforzata, ġust naqbdu karta pereżempju nibdew npinġu flimkien jew naqbdu t-tafal u nibdew nagħmlu xi ħaġa. Il-mitħna wafqet tintuża għal dan l-iskop fil-1929 u sal-1970 servizz ta' kien għal bosta nies li marru jgħixu Birkirkara minħabba l-gwerra. Il-binja ġiet restawrata fl-1980 biex imbagħad 10 snin wara bdiet tintuża bħala ċentru għall-arti. Il-kuratur u d-direttur tal-Fondazzjoni Gabriel Caruana, Elise Tonna, appellat biex kull min għandu xi stejjer jew materjal li jitfgħu daw fuq l-istorja tal-mitħna jgħaddihom lill-fondazzjoni biex eventwalment jiġu ppubblikati fi ktieb. Nixtiequ li nsiru nafu daw l-istejjer. Ovvjament dan ħajforma parti mir-riċerka li qed nagħmlu fuq ix-xogħol kollu li sar fil-mitħna f'dawn l-aħħar 30 sena u nħeġġu lil pubbliku sabiex jibgħatilna l-istejjer tagħhom. Kull min għandu x'informazzjoni jew materjal jista' jikkuntattja lill-Fondazzjoni fuq il-paġna ta' Facebook Gabriel Caruana Foundation jew billi tibgħat email fuq outreach@gabrielcaruanafoundation.org. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.